Il-politika rridu nagħmluha b'mod li ħadd ma jibqa' lura. Hekk sostna s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli fil-bidu ta' seminar organizzat mill-Kulleġġ tal-Kandidati tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Il-politika u jien għaliex għandi nkun parti. Clyde Puli faħħar il-ħidma ta' dan il-kulleġġ li qed jorganizza attivitajiet ta' informazzjoni dwar x'relevanza baqa' l-politika. Tkellem dwar kif il-politika emissjoni u refera wkoll għall-apatija fejn illum ħafna individwi jaraw li żaqqhom mimlija u għalhekk il-problemi l-oħra iqisuhom bħala sekondarji u li mhux importanti. Tkellem ukoll dwar il-prinċipju tal-ġid komuni li ġibnieh mid-Demokrazija Kristjana u li għandu importanza kbira. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista irid jara kif ikompli jużah sew biex pajjiżna jimxi l qudiem. Dan kien il-ħsieb tal-partit meta beda juża t-tema soċjetà li jimpurta. Għalhekk nitkellmu fuq soċjetà li importa, għalhekk nitkellmu fuq ġid għal kulħadd, għaliex aħna mhux biżżejjed li nitkellmu fuq suċċess tal-istatistika. Ma nemnux li l-GDP waħdu jista' jkejjel kemm sejjer il-qudiem bniedem jew le. L-isfidi ma jonqsux bis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jgħid li kultant wieħed jiġi bejn ħaltejn fejn qiegħed iżda m'għandux jinsa l-valuri tal-ħajja, il-familja u r-rispett lejn is-soċjetà. Clyde Puli tem billi jawgura li dan is-seminar ħalli ħafna frott fost dawk preżenti. Sa dan it-tant matul l-attività saret ukoll preżentazzjoni minn Dr. George Vital Zammit, il-Professur Edward Warrington u l-Professur Godfrey A. Pirotta. U fost il-kellima saru wkoll interventi mill-membri kif ukoll mill-President tal-Kulleġġ Kandidati tal-Partit Nazzjonalista Charles Selvaggi.